Araushim haba awiya andu alina Allah nisir. Araushim haba awiya andu alina Allah nisir. Liu dilai isna palaulit. Liu dilai isna palaulit. Araushim haba awiya andu alina Allah nisir. Araushim haba awiya andu alina Allah nisir. Fl-isem tal-Nissier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Santu amen. il-grazzja tal-Mulej Ġesu, l-imħabba tal-Missier u laqda fl-Ispiritu Qaddis tiegħu tkun magħkom il-koll. Mijak ukoll. Bonġu. Bonġu. Hekk il-jum tas-Sibt normalment fil-Knisja huwa iddedikat lil Marija. Għax il-jum tas-Sibt ifakkarna f'Sibti Lejt. U Marija f'Sibti Lejt issir il-pont li minna jgħaddi it-taħbira tal-Lejt. Ejjew aħna wkoll f'das-santwarju dal-għodu għad nofru l-Qudiesa nitolbu li qalbna bħal ta' Marija tkun il-pont minn fejn aħna nkunu nistgħu ngħixu il-misteru tal-Mulej Ġesu. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Ħajħenna lina Alla li lilna jħobbna, jaħfer dnubitna dal-għodu u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu, Missier, inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna uliet id-dawl. Għamel li qatt ma jaħkmuna dlamijiet, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tad-dawl ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħix u jisaltan
flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Lamentazzjonijiet. Il-mulej Sidi mingħajr ebda ħniena keret la majjar kollha ta' Ġakob. Fil-korla tiegħu ġarraf il-fortizzi ta' Ġuda. Xeħet mal-art u żeblaħ is-saltna u l-kbarat tagħha. Bil-keda fl-art u siekta ix-xjuħ ta' bin Sion, it-trabtefu fuq rashom libsu l-xkejjer u niżlu rashom fl-art ix-xebbit kollha ta' Ġerusalem. Infnew bid-dmuħ għajnejja u qalbi mħawda, fwiedi mal-art imxerret għax bint il-poplu tiegħi ħerba waħda u fil-pjazzes tal-belt it-tfal u t-trabi infnew bla saħħa. Fejn huwa l-ħobs u l-imbit staksew lill-ommijietom, x'ħin bħal midruba kienu jinfnew fil-pjazzes tal-belt u ruħhom kienet ħirġa fi ħdan ommhom. X'nakbat ngħid għalik, ma' min inxebħek bint Ġerusalem, ma' min inqablek u kif nista' infarġek xebba bint Sion? Għax kbira il-ġerħa daqs il-baħar, min jista' ifejkek? Kellhom għalik deritt ta' kerk u fruwa dawk il-profeti tiegħek li ma kixfulekx ħżunitek biex iħelsuk mill-lem li waqa' fuqek. Imma qalulek biss deriet giddieba kollha kerk u tawwiċ. Għajat lill-mulej Sidi bint Sion tniet u xerret lejlu nar id-dmuħ bħal xmara. Minar mistrieħ ta' xejn, tħallihom xjikfu lill-għajnejk mill-biki. Kum bil-lejl u għajat x'in is-sarit ikunu se jibdew. Xerret bħal ilma qalbek quddiem il-mulej Sidi. Erfa' jdejk leħ u jitolbu għal ħajja ta' tfal tiegħek mifnija bil-ġuħ f'salib it-toroq. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fkajrin tiegħek. Għaliex u Alla warrabtna għal dejjem. Għaliex tħeġġeġ kiltek kontra n-naċ tal-merħla tiegħek. Ftakar fil-ġema li ksibt għalik mill-kedem, it-tribu li jint fdejt biex ikun wirtek. Ftakar f'Sion li fuqa bnejt l-amara tiegħek. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fkajrin tiegħek. Itla sal-post li sar ħerba waħda, kollox keret ladu fis-santwarju. Għajtu l-edewwa fil-post tal-laqat tiegħek. Hemm waħlu l-istandardi tar-rebħa tagħhom. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Bħal dawk li jxejru il-mannara flori biex ikaxtu s-siġar minn qalb il-bosk, hekk huma kisru il-bibien tat-tempju, fimterka u l-mazza farkuhom. Taw in-nar lis-santwarju tiegħek, kasbru għal kollox l-amara tiegħek. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Zom qudiem għajnejk il-pat tiegħek għax l-art mimlija dlamijiet u dnewwa. Tħallix li makkes fil-mistħija biex il-fkajjar u l-imsejken ifaħru ismek. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fkajrin tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Kristu rafa fuqu id-djufija tagħna u tabbu bil-mart tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. Ġesu daħal Kafarnaum u resaq fuq wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu mulej.
id-dar għandi għaddej mixħut, mifluċ u batut ħafna. Għallu Ġesu, niġi jien u nfejqu. Imma għallu ċenturjun, mulej, jien ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iż-din tiegħi tkellma biss u l-qaddej tiegħi fiq. Għax jien ukoll bniedem taħt seta ta' ħaddieħor u għandi soldati taħti. Il-wieħed ngħidlu jmur u jmur. Lill-ieħor ngħidlu ejja u jiġi u lil-sier ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixjin warajh, tassew ngħidilkom, f'ħadd f'Iżrael ma sibt fidi bħal din. U jien ngħidilkom li qed jiġu mill-vant u mill-punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham, ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna tas-smewiet. Waqt li dawk li twildu fis-saltna jitkeċċew il-barra minna. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż tas-snien. Imbagħad Ġesu qal liċ-ċenturjun mur ħajsirlek kif emmint. U l-qaddej fiq dak il-ħin stess. Ġesu mar fid-dar ta' Pietru u ra li l-om il-mara ta' Pietru kienet mixħuta bid-deni. Messila ida u d-deni ħallija, imbagħad qamet u bdiet isservih. Filgħaxija mbagħad ġabulu qudiemu bosta li kienu maħkuma mix-xitan u bil-kelma tiegħu keċċa l-ispirti, fejja il-morda biex hekk seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija meta qal u refa' fuqu id-djufija tagħna u għatabba bid-dnubiet tagħna. Il-kelma tal-mulej. It-tifiri le Kristu. L-immaġni tal-Vanġelu tal-lum hija waħda mill-iktar paġni importanti fil-Vanġelu. Għax San Mark, għanna naqraw San Mattew, imma San Mark jibda l-Vanġelu tiegħu din il-ġurnata tipika ta' Ġesu. Din it-talba profonda ta' ċenturjun li l-Knisja daħlita f'kull qudiesa. Mulej, jien ma jistħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Imminti qgħid kelma u l-qaddej tiegħi fih. Quddiem din l-esperjenza tagħna ta' Alla, jekk hemm attitudni li tiddisponina biex inkunu quddiem Alla fi spirtu ta' verità, hija l-attitudni tal-umiltà li quddiem Alla qatt ma niġi bil-pretensjoni. Jiena ħaqni. Bħalma l-Vanġelu jagħtina l-Fariżew li jmur quddiem Alla fit-tempju jgħidu isma' jiena nħallas id-deċmi, jiena nagħmel kollox sew, jiena mhux bħal dal-pubblikan, jiġifieri għatini il-paga fl-aħħar, tini laħaqni. Il-Vanġelu llum jitkellem minn attitudni għal kollox differenti li tmiss il-qalb ta' Ġesu. Il-ċenturjun li qed jumilja ruħu għax qed ikellem ludi, qed jumilja ruħu għax qed jitlob mhux għalih imma għal l-iskjaf il-qaddej tiegħu, iċ-ċenturjun li jmur u Ġesu jgħidlu niġi għandek. Kull darba li Ġesu jagħmel dan il-pass u jgħidu ejt kellema u l-qaddej tiegħi ifiq. Il-ħajja nisranija hija mibnija fuq din il-kelma. Għax Kristu nnifsu huwa il-kelma ta' Alla. Illum għandna żewġ mirakli wara xulxin.
miraklu li jsir minn distanza mill-bot, għax jekk hemm xi ħaġa li l-mulejjaf hija l-uġigħ u tbatija li kull wieħed u waħda minnha jġor. Jien forsi iktar ħaġa timpressjonani bħala saċerdot kemm nies ibatu. U aħna naraw in-nies minn barra mill-qoxra u dejjem niġġudikawhom minn kif jidhru. Imma Alla ma jiġġudikax kif jaraw il-bnedmin, Alla jara il-qalb. U l-qalb ta' dan iċ-ċenturjun hija propju l-qalb ta' xi ħadd li għandu f'moħħu l-ġid ta' ħaddieħor. L-tfal fl-iskejjel ħin ngħidulhom love is caring. Jekk hemm xi ħaġa li quddiem Alla iddewweb il-qalb ħanina tal-Alla tagħna hija meta t-talba tiegħi ma tkunx għalija, meta mit-talb tiegħi inneħħi min-nofs il-jien u jidħol l-ieħor. Fil-Vanġelu għandna l-immaġni sabiħa immens li ġrat ukoll ġo Kaparnawm meta dawk l-erba' irġiel iniżlu quddiem Ġesu, jaqlaw is-saqaf, iniżlu lil matub u Ġesu jara il-fidi mhux tal-matub imma tagħhom. U llum jerġa' jfaħħar il-fidi ta' dan il-bniedem, il-fidi l-kelma fidi tfisser fiduċja li kellu l-fiduċja tiegħu kollha fil-mulej. U t-tieni immaġni li għandna llum hija ta' din il-mara, il-kunjata ta' Pietru. Id-dar ta' Pietru anka llum ġo Iżrael hija waħda mill-iktar postijiet ċerti li nafu li hija hi. Jekk tmorru Iżrael llum bnew knisja fuqha u mit-toqba l-knisja għandha toqba u tara d-dar ta' Pietru. L-insara mill-ewwel bnew knisja u reġgħu bnew knisja u reġgħu għamlu knisja fuq din id-dar ta' Pietru. Ġesu kien joqgħod fil-qalba tar-raħal ta' Kafarnawm fid-dar ta' Pietru. Dan il-post fejn hemm l-imħabba, dan il-post fejn hemm il-familja, dan il-post ukoll fejn hemm il-mart. U Ġesu jagħmel sinjal mill-aktar profond jaqbada minn idea u jtija l-ħajja l-ġdida. Il-Vanġelu juża bil-Grik il-kelma anastasi, jirxuxta. Dak hu minnu nisrani huwa xi ħadd li jħalli lill-Alla jirxuxtaħ, iqajmu. Il-kelma l-iktar profonda fil-ħajja nisranija hija awmien. U x'tagħmel din il-mara? Għalfejn din il-mara hija dixxiplu mudell ta' dixxipli. Għax xħin tfiq edina l-Vanġelu għamet u bdiet is-servihom. Għamet u saret għaddejja tal-komunità, għaddejja ta' Ġesu Kristu nnifsu. Tolbu ħuti li l-mulej aħna wkoll l-aħħar kelma llum fuq l-ewwel qari. Ma nafx fimtu mill-ewwel qari. Il-ktieb jismu l-ktieb tal-lamentazzjonijiet. Aħna Malta għandna PhD fuq dal-ktieb ta' tgergir. Kulħadd igerger minn Bisħana, minn Bil-Bart, minn dan il-qari kollha li qrajna matul dil-ġimgħa minn segwa liturġija kienet id-diżastru ta' Ġerusalemm. Kollox tkisser, kollox tfarrak sal-preżenza ta' Alla fit-tempju tiegħu. Li r-re għalawlu għajnejh, li tfal tiegħu qatluhom, li n-nies kollha ħaduhom fl-eżilju tal-Babilonja. Isu dak kollu li wieħed Alla spiċċa fix-xejn. Tom tiftħuh it-television, dal-jumej ma rajtux ġara l-Venezuela, dawk id-djar kollha, dawk in-nies kollha, tgħid intom issaqsux imma fejn hu Alla? U dim id-tbatija ta' ħaddieħor, meta l-preżenza ta' Alla ssir lejl mudlam, imma fejn hu Alla? U allura fil-Bibbja għandna ktieb li jismu l-lamentazzjonijiet, fejn il-bniedem jista' dal-luġieħ u din il-biża li għandu ġo fih. U din rabja li jkun hemm quddiem it-telfa ta' xi ħaġa żgħiża tinkiteb fi ktieb u ssir talba. Il-bniedem li jokrob lejn Alla bħalma jagħmel Ġesu fuq is-salib, Alla tiegħi fejn tlaqtni, dik hija lamentazzjoni. Alla ma jismax li aħna qed ngħidulu għalfejn tlaqtni, Alla jisma' għalfejn qed tajjatli.
L-uġieħ meta bniedem jokrob, meta bniedem igerger, meta bniedem tinduna li mhux qiegħed sewwa ġew. U l-isbaħ ħaġa li għandna fil-Bibja għandna ktieb sħiħ biex lilna jallimna li l-lamentazzjonijiet ta' ħajjitna minflok inġorruhom waħedna nagħmluhom talba. Induru fuq Alla bil-biżat, bl-uġieħ u bid-dbatija tagħna sakemm aħna wkoll li ngħaddu minn dan il-wied tad-dmugħ, minn dan il-wied tad-dwejjaq naslu għan-naħa l-oħra għall-misteru tal-għid. Kristu nnifsu jallimna kif it-talb tagħna jgħaddi mill-lamentazzjonijiet għat-tifħir. Ma tirrealizza li l-id ta' Alla qiegħda f'kull ħaġa li qed jagħmel anka meta aħna ma nifhmux. Bil-wifqa, ejja wħud irroddu ħaj lil-mulej l-ewwel nett tal-preżenza tiegħu, nitolbu għall-Knisja biex bħal Ġesu tkun viċin ħafna nies li qegħdin ibatu. Nitolbu. Għal ħafna nies li jitolbuna nitolbu għalihom. Nies li qegħdin l-isptar, nies li jixtiequ qed jistennew riżultat, nies li jixtiequ jkollhom tarbija, nies li għaddejjin mill-problemi fil-familja, nofruhom f'dan il-post għażiż ta' Marija bl-interċessjoni tal-Verġni Mbierka. Nitolbu. Nofru liturġiji kollha li jsiru matul il-weekend fil-knejjes tagħna, fil-parroċċi tagħna, fid-dinja kollha. Nofru liturġija biex ma tkunx biss ċerimonji, imma tkun laqa ma' Kristu l-xoxt li jridna li nimxu warajh. Nitolbu. U għal dawk li għal-jom nofru dil-quddisa biex iddaħħalhom int mulej fis-saltna tiegħek. Nitolbu. Isma' u missier it-talb u x-xewqat li qed nagħmlulek u għati lilna wkoll l-Ispiritu Qaddis ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Birek dal-ħobs missier ħanin mil-qamħli biħta jixna il-ħobs li jaqat il-bnedmin paħibnek Kristus idna. Birek ukoll missier Qaddis dal-kaċi li salvana ħajsir għalina d-dem għażiż ta' Kristu fedejtana. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna joġob lill-Alla missier illi jista' kollox. Mulej deħ il-sagrifiċċju għad-firu glorja ta' ismu għat-tiġid tagħna ta' Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' missier nitolbuk l-offerta li aħna għaddejja tiegħek se nagħmlulek. U għamel li aħna wkoll nirċievu il-fejqan ġoruħna biex bl-umiltà nersqu lejk bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom, nerfa' qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewa u xira. Sewa u xira tas-sew mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek il-ħajr bi Kristu sidna il-mulej. Huwa qatt muwa l-bot mill-krib, mill-uġieħ u mill-mart tagħna. Huwa jisma' it-talb li aħna nagħmlulek. U jagħtina dak li l-iktar għandna bżonn. Ġi fid-dinja biex il-kelma tiegħu tagħti ħajja ġdida lill-umanità. Ġi għallimna li l-bniedem jgħix mhux biss bil-ħobs, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. U urina il-wiċċ ta' Alla meta offra lilu nnifsu fuq l-artal tas-salib. U l-lamentazzjoni tiegħu saret talba. U l-mewt tiegħu teqret il-mewt tagħna.
u l-qawmin glorjus tiegħu jagħti lilna d-don tal-ħajja l-ġdida. Għalhekk aħna nfaħruh mal-anġli, mal-arkanġli, mal-qaddisin u bil-ferħ u bil-qalb intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis, għaddis, għaddis. Mulej Alla ta' eżerċti, ismawitu l-art mimlija bi glorja tiegħek. Ożanna fil-lori ta' smawit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Ożanna fil-loli ta' smawit. Qaddis tas-sew int mulej, int jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti il-ħajja, inti kollox tqaddes, inti tiġbor poplu biex mintluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk o mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex jiġu konsagrati lilek. Miċ-ċokontan jitolbuk qaddishom bl-Ispirtu ta' ibnek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' Ġesu li bi kmandament tiegħu niċċelebraw dan il-misteru l-kbir. Għaxu fil-lejli fih ingħata lina ħal-ħobs, rat il-ħajr, birek, qasam, taħi d-dixxipri tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi illi jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla Ġesu ħal-kalċi rat il-ħajr taħi d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan hu l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid u jibqa' dejjem. Dan hu d-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Hu tiddawnu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru il-mewt tiegħek. X'għandu l-ferqa minn tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu. Nofrulek missier il-ħobs li tina l-ħajja, il-kalċi li salvana u ngħidulek grazzi tal-li joġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontan jitolbu l-Ispirtu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li ħanieħdu sem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ejjew nitolbu għall-Knisja, għall-Papa tagħna Leone, għall-Isqof tagħna Anton, għas-saċerdoti, għall-Presbiteri u għal dak kollha li jaqdu l-mulej fil-poplu tiegħu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin fil-mejtin kollha, nofru dil-quddisa r-Ruħ Ġanna Piżani, daħħalhom quddiemek fid-dija tad-dawl tiegħek ħenna lina, tina l-ħajja l-ġdida, il-ħajja vera, il-ħajja li kellha Marija, il-Verġin Imbirka, l-Apostli, il-Martri, il-Qaddisin, dawk li jgħixu ħbib miegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnu. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Induru lejn il-missier u nitolbu t-talba tal-uliet, missierna Missierna li inti bismawit, jitqaddes ismek, tiġi satnatek, ikun ikun inti tritin fis-sema fis-sema ejda fl-ard. daflar. Ħobsa ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Naddaħannix fi tiġrib iżħesna mid-deni. Mulej eħlisna minn kull deni. Speċjalment li l-ħajja tagħna ssir lamentazzjoni biss. Għatina fit tjiba u l-imħabba tiegħek il-paċi fi qlubna u l-paċi fi żmienna ħalli nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet aħna nistennew u nittamaw ena u miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax jekk jassatna l-qawwa glorja l dejjem. Mulej dak li qed l-apostli tgħidu lilna dalodu nħallilkom il-paċi, natikom islim. Mulej tħares lejn id-dnubiet tagħna, imma lejn il-fidi tagħna u l-fidi li għandha l-Knisja. Watina slim u laqda li trid fina inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu mill-qalb il-paċi li xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi تنهي d-nubiet البيت ta' dinja. الدنيا هنا لينا حروف تلا تنهي البيت الدنيا هنا لينا حروف تلا تنهي البيت الدنيا أتينا الباتشي Ħuti danu l-mulej Ġesu. Li l-kelma tiegħu kapaċi tfejjaqna. Danu l-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub ta' dinja. Ħenjin dak kollha mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. مولاي ما يستوعب اللي تدخل تحت السقف تاعي إذا قاعد بسكامة واحدة روحي تكون مفيقة Kuji Hainatuk Ifit Habetna Kol Nishti Ulin Habuk Nifthi Nabib Tadik Dar فين إيت وعدك ليل ونار كوجي وهايناتو كوجي وهايناتو هالي نهدك جسو ودمك مشهوتين لتحب تعرم فلمكن للهوتك محبوبين أبي نركو جوديك القلب بيش تسمع قلوب ليعيدوا التعب كوجي وهايناتو كوجي وهايناتو انت لنا سلم الفرح تامين يتامى فيك انت فرجت قلوب لتحب تتعشق بيك مسلم زلت وفصنا جيت بشين هبوك داوك لي حبيت كوجي هو هايناتو كوجي هو هايناتو Nitolbu. Missier l-aktar qaddis aħna ċelebrajna l-Ewkaristija. U nixtiequ nagħmlu tagħna it-talba taċ-ċenturjun mulej jien ma jistħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Imma ħalli il-kelma tiegħek tfejjaq ir-ruħ u l-ħajja tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U tinżel fuqna l-barka ta' Alla li jħobbna il-missier
u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru ħuti u nejxu fil-paċi ta' Kristu. ردوا هاي لله ليلكم على باش أنسر مولك شيد في لودوا لانيانا نولك بفه بلنا لوبنا مونيا Ave Maria, Ave Maria.